9 snin ilu il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni beda jdoq id-diska li se jraħħas il-kontijiet tad-dawl fil-waqt li bih l-idea ta' Power Station li kienet se salva lil pajjiżna minn kull problema li seta' kellu. Tela fil-gvern u waħda mill-ewwel affarijiet li jagħmel kien li biddel is-sistema tal-kontijiet u minflok beda jibgħat kont kull 6 xhur beda jibgħat wieħed kull xarejn, jiġifieri 6 kontijiet fis-sena minflok 2. U 9 snin wara id-diska dwar il-kontijiet tad-dawl ma nbidlitx imma middera lanqas il-kontijiet. Sinjuri, il-kont tad-dawl raħsilkom? Le, l-istess bagħti, Le, ma naħsibx. L-istess rajtu. L-istess. Sinjuri, il-kont tad-dawl raħsilkom? Jien kważi dejjem l-istess jiġi. Ma tantx, ma tantx. Ma raħas tagħna. Ma kontx hemm għamilt 4 xhur mar sal-forn u bil-mejn malu u bat li 70 euros. U jien ukoll, le, mhux irħejs. Mhux irħejs. Xejn. Diffiċli għax ma kalkulajx eżatt, però irħis mhux żgur. Normali, qiegħed il-kont. Dejjem jiġi ħafna u għadu ħafna. Sinjuri, il-kont tad-dawl raħsilkom? Xejn. Għalkemm hemm uħud li ħassew li l-kontijiet tagħhom kienu raħsu jew li ma jafux. Sinjuri, il-kont tad-dawl raħasle? Iva ta' Kemm raħasle? ma nafx eżatt ma raħasta naqra ta' żgur ta'. Insomma, xorta ma nafx kif jiġi l-kont. Ma nistax naħdimha, ma nafx naħdimha jien ngħidu hekk. Għax tal-panelli ma jekk kitix jisirquni, jekk kitix jituni żejjed. Ma nafx. Il-kont tad-dawl raħsilkom? L-logħba tiċċajta. Ħajja ma nitkellimx. Iżda għal ħafna oħrajn il-kontijiet mhux talli ma raħsux talli jħossu lillum qed iħallsu aktar. Sinjuri, il-kont tad-dawl raħsilkom? L-ista dejjem għoli kważi, ma nafx. Le, oli. Nqoddu attenti, għax jekk ma nqoddux attenti, jitlammu l-asmowiet. Il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma ovvjament qed jitilgħu. Ma ħasib li raħas, Ma taħsibx li raħaslek il-kont? raħas għalla sew. Jena, il-mullu xieċevedna għal kontu għali ma xieċet tamel. Jiena nħallas ħafna kont tad-dawl għoli. Le, xejn. Tijaj għoli ġi. Ġi fuq ħabis bija. Le, xraħas fej raħas. Ftit iktar mis-soltu ħanajdu hekk. Fil-fatt kont se nieħdu biex jiċċekkjaw li narġa'. Ġifieri flok raħas ola. Jien hekk ħassejtu. Naħseb li żdiedu. L-aħħar xahar kienu għali iktar mis-soltu. Rajtu żidiet fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Hija dal-aħħar rajt ta' ngħidlek id-dritt, anke meta mqabbel mas-sena l-oħra. Hemm xi ammont partikolari forsi li tiftakar? Le, li meta ċempilt qalu li għax qbistu l-eko kontribuzzjoni, però meta tara kemm miżajra it-tnaqqis li jkollok jekk toħodha l-eko kontribuzzjoni ma naħsibx li minn hekk ġejja jien. Naħseb għax il-kontijiet huma għoljin minnhom. Bħala ammont għandek idea bejn u ieħor? Naħseb kien hemm 75 euro ħa. Nara daqsxejn iżjed għalija. Qed iħassarni mhux qed. Fl-aħħar xhur rajna barax ta' kummenti fuq il-medja soċjali dwar kontijiet eżorbitanti tad-dawl u l-ilma. B'ħafna jgħidu li r-roħs fil-kontijiet kien biss ħrafa.